Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar x'għallmuna żmien tal-miliet u l-magħmudija tal-mulej dwar Ġesu. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jisseguna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Il-mulej qalli: Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nraġġa lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi u hu qalli: tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakobb u traġġa lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u samma l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u b'offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira. Xuftejja ma żemmejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla rrid issejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sostenuhuna lil Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikun qaddissin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna, grazzja u slim minant Alla Missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġwanni ra lil Ġesu risaq leħu qal: araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom warajja ġej bniedem li waqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmed bl-ilma biex hu jkun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeta għalih u qal: jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema, joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħtni nagħmed bl-ilma u stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnija u għalhekk xedt dan hu l-iben ta' Alla. Din il-ġimgħa irġajna dħalna fi żmien ta' matul is-sena. Il-qari jitkellem dwar il-magħmudija tal-mulej. Dan iż-żmien tal-miliet li għadda jurina diversi ħwejjeġ importanti dwar Ġesu. L-ewwel jurina kif l-iben ta' Alla sar bniedem. Ġesu kien tarbija li twildet familja b'omm u missier. Dan kollu u parti mill-pjan ta' Alla biex irreġġana lura f'relazzjoni miegħu, kif ukoll biex isalvana mid-dnub. Dan jagħmlu permezz ta' Ġesu li twieled biex imut u jqum mill-mewt għalina. It-tieni nitgħallmu li Ġesu tarbija u l-veru sultan ta' Iżrael. Il-ġimgħa l-oħra, fil-festa tal-Epifanija, it-tliet slagħat maġi marru jaraw lil Ġesu, is-sultan tal-Lut. Dan il-ħadd, Ġesu jmur għand Ġwanni fix-xmara Ġordan. Ġwanni jgħid: araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan ifakkarna x'qal Alla lill-profeta Eżajja fl-ewwel qari: jiena nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Ġesu ġie biex jitgħammed minn Ġwanni. Din tidher ħaġa stramba għax Ġwanni jgħammed biss bl-ilma, waqt li Ġesu se jgħammed bl-Ispirtu Santu. Imma Ġwanni xorta jagħmdu u l-Ispirtu Santu jinżel f'għamla ta' ħamiema. Fil-magħmudija ta' Ġesu fix-xmara Ġordan nilmħu it-Trinità kollha, hekk kif Alla l-Missier jibgħat lill-Ispirtu Santu fuq Ibnu.
Dan jurina li Alla mhux xi wieħed li sempliċement joqgħod fil-ġenna jittawal fuq x'qed jiġri fid-dinja. Ġesu sar bniedem biex aħna nistgħu nsiru nafuh b'mod sħiħ. U mqar jekk aħna bnedmin u jdawwarna bl-imħabba ta' Trinità, fl-imħabba ta' Alla għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!